ħbieb, inselmilkom. Illum ħanagħmel video li jismu Karattri Differenti. Jiena kif tafu għandi Facebook u titkellem ma' ħafna nies. Issa l-oħra nitkellem dwar it-tfajliet kif naħsibha fuqhom, x'tipi ta' karattri tfajliet hawn. Mela, kif għedtilkom il-video jismu Karattri Differenti. Ħbieb, illum nixtieq ngħid xi ħaġa fuq it-tfajliet li jkunu fuq Facebook. Milli ninnota hawn tfajliet li jidru li huma noti, imma jien ċert li jagħmlu hekk biex jiġdu l-attenzjoni għax qalbhom tkun tad-deb. Hawn oħrajn bil-aqal tagħhom jimpressjonawk u minn meta jkunu żgħar jiru x'karattru sod għandhom u vera tieħu gost bihom. Hawn oħrajn li jkollhom talent u sabiħ li l-ġenituri appoġġjawhom vera jridu jagħmlu sagrifiċċji imma l-mulej żgur japprezza x'jagħmlu biex uliedhom ikollhom futur sabiħ. U hawn oħrajn ikunu mistħija u forsi ma jħossuhomx bħal oħrajn. Lil dawn ngħidilhom emnu fikom infuskom, uru s-sabiħ li għandkom ġo fikom u n-nies żgur japprezzawkom u min jgħira għalikom għandu aktar isaħħaħkom. U dak kien il-messaġġ tiegħi lil dawk it-tfajliet li huma daqsxejn mistħija. Kif qed ngħid, fuq Facebook ġieli tara tfajliet taf inti jkunu anke li bsin ċertu biex jiġbdu l-attenzjoni, imma nassigura kull ma jkunux tfajliet kesħin jew ta' dawk biex anke jimpikaw bejn idhom tfajla ma tfajla jew biex jiġbdu l-ġuventur lejhom, hekk inħoss jien. Dana meta kont żgħażugħ, kulħadd naħseb jagħmel xi kumbjiet jekk kienu, ġifieri tfajliet mhux bil-forsa x'tarhom forsi naqra imqaxtin tgħid dawk kesħin jew hekk qas ikunu xejn dawk. Biex jimpikaw ma tfajliet oħra u forsi jgħidu wara kemm intalla likes iktar minn oħra u daw l-affarijiet. Imbagħad hemm minn għandu t-talent kif qed ngħid dawk it-talent vera prezzhom jien anke kif tafu noħdulhom ir-ritratti, żeffiena kantanti, għax nieħu pjaċir nara bdien hemm ixin quddiem. U hawn oħrajn jiġifieri tfajliet anke dawk li jitkellem magħhom tarhom ikellhom ċertu għaqal tinduna minn kienhom tgħid daw tfajliet bilaqal u varidhom żgħar. Ma laqal li kollhom vera tieħu peċir titkellem magħhom tiskanta. Imbagħad hawn oħrajn jistħu, m'għandhomx għaliex dak il-ħabxa ħaġa fil-ħajja, ma tiġ toqgħod tisti fil-ħajja, ħadd mhu perfett, dan ħassib minn jgħidlek kif qed ngħidlek dan anke lili jgħidu, imma l-aħris noqgħod nagħti każhom minn nies għax kieku xejn ma tagħmel fil-ħajja. Jiġifieri dawk it-tfajliet li joqogħdu jibżgħu li huma paspjeċi nies jgħidu bihom jew mhumiex kapaċi. Naħħuhom imoħħkom, għamlu kuraġġ, kulħadd għandu talent fil-ħajja, kulħadd jibgħu xi ħaġa. Issa minn ħajkun ħajra għalik, mhux ħajjejnek, dik żommu ġo moħħkom, ħajkisrek jipprova biex inti ma tkunx aħjar minnu. Allura, meta tara bdien qed jgħira għalik, għandek ta' tissaħħaħ, mhux tkun lura, dik żommu ġo moħħkom, tħallux il-ħadd ikissirkom, u nieħu gost b'karattri differenti tfajliet kif qed ngħid, issib minn kull tip. U jalla, kull tfajla ikollha futur sabiħ il-quddiem, kemm dawk li huma xejn noti, kemm dawk li huma żeffiena kantanti, dawk li huma karattru sod jalla jibqgħu hekk, u dawk li huma daqsxejn miskejn jagħmlu kuraġġ u meqtgħux qalbhom u jien naqbes għalikom żgur mhux forsi orrett toħdu ħsieb. Ciao, grazzi tal-li rajtu l-video ħbieb, ipprovajt nagħmel kuraġġ lilkom.